Merħba lilkom, Mirjam Kasser tagħtikom merħba għal silta oħra letterarja. Din id-darba nofsinhar f'Lulju mill-pinna ta' Monsinjur Duncan Bsejla. Dbajja titriq mikwija taħt is-sirġa tax-xemx. Il-fewġa mejta ma tħarrikx werqa u bla ħajbur jinfirex fuq rasek ikħal daqs in-nir is-sema. F'baħar ta' dawl il-ħarsa tejja titgħammex tonos. Min jgħaddi iħares lejn id-del li tagħmel rasu ma' ġenb riġlejh bla ma jitkellem. Ebda qanja mal-plajja f'dik il-ħemda sajfija, mal-ħitan, mal-ħarrub iżarzru qawwi, ħenjin l-uriżaq. Duncan Bsejla.